Meta hija data tal-proċett? Hekk kienet staqsit Claire fl-ewwel ġurnata li beda jattendi l-mużew it-tifel tagħha. Hekk kif it-tifel tagħha beda jattendi fil-klassi tal-ewwel sena. Moħħ Claire mill-ewwel marfuq l-okkażjoni tal-proċett. Ridet tkun ċerta li dakinhar hi toħroġ ta' nies quddiem kulħadd. Ma li saret taf bid-data, mill-ewwel ibbukjat sala li normalment tinkara t-tiġijiet. Kellha f'moħħha li minn barra li tistieden il-familjari tagħha u tar-raġel, tistieden ukoll l-tfal li kienu ħbieb kollha ta' Bina Godfrey. Mela jekk se tikri post daqshekk kbir, għaliex ma niftemux flimkien u nagħmlu festina tfal kollha flimkien. Issuġġerit l-ħabiba tagħha Marlene li hu wkoll kellha t-tifla tagħha ser tersaq għall-ewwel qarbina. Leħi, ma naqbilx miegħek, irrid li l-festin ikun ta' ibni biss. Min irid jagħmel ieħor, wieġbet b'ton deċiż Claire. Imma kieku niftehmu flimkien, kieku x-xogħol l-ispejjeż jinqasmu bejnietna. Wara kollox, it-tfal jieħdu pjaċir kollha flimkien, fendit waħda Marlene. Tkompli tgħidli fuq hekk, diġà ddeċidejt x'għandi nagħmel. Issa rrid nimtentur l-ħwienet, ħanara minn fejn se nordnalu l-libsa. Irrid insib waħda li tispikka fost l-oħrajn. Din l-okkażjoni ibni rridu li jibqa' jiftakar għal omru. Min-naħa l-oħra, ir-raġel ta' Claire ma tantx kien jindaħal f'dawn l-affarijiet. Wara kollox l-aħħar darba li kien rifess l-għadba tal-Knisja kien f'Mejju ta' dik is-sena biex jistkell minn ħalba xita li kienet għamlet. Mill-bqija, mill-għadba l-ġewwa kien ilu ma jidħol is-snin. Infatti ħarruh x'kien sar jaf li waqt il-quddisa tal-ewwel tqarbina il-ġenituri kienu se jkunu għalihom u tfal fuq quddiem. Hekk ma kienx ikollu għalfejn lajqer u laqqas jitqarben. Wara kollox, min kien ser jinduna. Meta qorob żmien il-proċett, mar sal-belt u xtara tibdila għalih li switlu kemm xahar ġibila mhux ħażin. Hekk martu kienet ħatħallet xejn bikwietu. Kif kien hemm imma ftakar fir-rigal li hu martu rridu jagħtu lill-ibnu. Qis li tom fuq mill-inqas 300 euro. Ftakar li tfal jitkellmu bejniethom xi jkun qalaw għall-proċett. Sema l-kliem ta' martu jitbi f'udnejh. U għalhekk daħal f'ħanut li jbieħ affarijiet elettroniċi u xtara iPhone għall-ibnu. Dakinhar tal-ewwel tqarbina, Godfrey u l-ġenituri tiegħu kienu l-ewwel quddiem il-bib tal-mużew. It-tifel ma tantx der kuntent u l-om deret irrabjata sewwa. Iż-żarbu li kellu Godfrey beda jweġġaw u xtaq li kieku jneħħih. Iżda l-om żammitlu iebes u mħallitux. Ftit wara, Claire u r-raġel ħaffu lejn il-Knisja biex jilħqu post tajjeb fejn ikun jistgħu jaraw lil binhom il-ħin kollu. Waqt il-quddisa, Claire kienet b'seba' għajnejn tħares attenta, mhux għal dak li kienet qed tiġri fil-qudies, iżda biex tikkonferma li ir-raġel tagħha u t-tifel kienu jidhru li huma l-aħjar fost in-nies li kien hemm. Iżda bil-qata li ħadet, xħin lil Godfrey tara ħtiela jitqarben bil-kalzetti biss, kellhom iżommuha milli taqa' mill-art. Ġimgħa wara l-ewwel tqarbina kien imiss il-party. Kollox kien preparat tajjeb u kien hemm il-fuq minn 100 persuna mistiedna. Wara l-festin, l-om kienet sodisfatta li hija ħarġet ta' nies quddiem kulħadd. Il-missier ħagost għax iltaqa' mal-ħbieb u xorbu iktar minn grok flimkien u t-tifel bla ebda dubju kien kuntent bir-rigali li kien qala. Ew bil-ħaq, dakinhar minkejja li kien il-ħadd, għall-qudiesa la kien hemm Claire, l-raġel u laqqas Godfrey. L-aħħar qudiesa li kienu semgħu kienet proprju dik tal-ewwel tqarbina.